Pajjiżna huwa wieħed mis-7 stati li qed jiġu investigati b'rabta ma' negozji illegali tal-logħob tal-azzard fuq l-internet u ħasil ta' flus. Dan kien ikkonfermat minn stqarrija maħruġa mid-Dipartiment Amerikan tal-Ġustizzja. Kelliem għall-IRS Criminal Investigation qal li l-ħasil ta' flus minn attività illegali bħal pereżempju logħob tal-azzard illegali fuq l-internet huwa qatt kriminali. Għalhekk li l-FBI qed jinvestiga 11 kont bankarju f'Charlotte, North Carolina, Guam u Panama fl-Istati Uniti, il-Portugal, l-Olanda u Malta. Jekk l-investigazzjoni tikkonferma li dawn l-istati kienu qed joffru l-logħob tal-poker illegali, l-IRS Criminal Investigation tirrakkomanda x'passi għandhom jittieħdu fil-konfront tal-operaturi. Fil-każ ta' Malta l-allegata attività legali seħħet bejn frar u April li għadda, meta ġew trasferiti $91,000 Amerikan lejn pajjiżna. Ftit tal-ġimgħat bissilu Malta kienet deskritta minn uffiċjali tal-Unjoni Ewropea bħala iċ-ċentru Ewropew tal-logħob tal-azzard. Malta attirat mijiet ta' persuni online minħabba tassazzjoni favorevoli u attrajenti li toffri. Figuri reċenti pubblikati mill-Unjoni Ewropea juru li Malta għandha l-ikbar numru ta' kumpaniji rreġistrati online fl-Unjoni Ewropea kollha.